l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Fil-qorti tal-appell tliet imħalfin ċaħdu l-appell li ressaq il-logutenent Endru Mallija kontra l-kap kmandant tal-Forzi Armati ta' Malta u l-Ministru għall-Intern dwar ħatrit fl-Armata lura fl-2013. Dwar dan il-każ il-Partit Nazzjonalista kienu baqa' jagħmel kruċjata sal-lum dwar allega diskriminazzjoni fuq promozzjonijiet li nataw. Iżda l-qorti mhux biss xejn dan fl-ewwel istanza, iżda issa kkonfermat iċ-ċaħda li kien hemm xi diskriminazzjoni anke fi stadju ta' appell. Il-logutenent Endru Mallija kien ilmenta li kien hemm diskriminazzjoni wara li Claudio Spiteri, Brian Gatt, Alfred Attard, Pier Vassallo, Mark Sajt, Jeffrey Kurmi u Mark Mallija ittellaw għal grad ta' kurunell. Il-logutenent Endru Mallija argumenta li 4 minn dawn ingħataw promozzjoni maġla, iżda anke fl-istadju tal-appell il-qorti qalet li kollox sar kif suppost. It-tlet imħalfin xejnu l-argument li kien ukoll sar mill-Partit Nazzjonalista li l-erb uffiċjali tal-Armata ingħataw promozzjoni maġla għax il-proċessi tal-ħatrit kienu eżerċizzji separati u ġie rimarkat li l-Ministru għall-Intern għandu d-diskrezzjoni li jażel u min jinħatar fil-grad ta' kolonelli l-fuq. Intqal ukoll li mhuwiex veru li l-brigadir li kien jokkupa l-kariga waqt dawn il-ħatrit ma kienx informat, tant li dak iż-żmien il-kap tas-Segretarjat tal-Ministeru għall-Intern Silvio Xerri kien ikollu laqat mal-brigadir fil-preżenza tas-Segretarju Permanenti Kevin Mahoney li anke xedt li l-materja tal-ħatrit kienet ġiet diskussa mal-brigadir. It-tlet imħalfin innotaw li min appella lanqas għamel kontroeżami ta' Mahoney fuq dan il-fatt importanti. Anka jekk l-appellant tal-lega li l-brigadir tħalla fil-għama. Għal dawn ir-raġunijiet kollha l-qorti tal-appell ċaħdet il-kawża.